Għal-Ministri Michael Farrugia u Michael Falzon l-għoli tal-ħajja mhux jinħassu li l-poplu huwa kuntent. Affaċċjat bid-domandi ta' Net News, il-Ministru tal-Anzjani għalinna li l-poplu mhux iħoss l-impatt tal-għoli tal-ħajja. Il-persuni minkejja kwalinkwe ċaqliq li jkun hemm qegħdin ilaħqu mal-ħajja. Minnaħa tiegħu il-Ministru tal-Ġustizzja Soċjali meta mistoqsi dwar l-għoli tal-ħajja għalinna li l-poplu jinsab kuntent. Kostituenti tiegħek qed ikellmuk dwar l-għoli tal-ħajja? Kostituenzi kelmu kollox, dik hija xi ħaġa li tuħu pjaċir tagħmilha. Titnaqa' ma' nies u tisma' dak li jkun qed jgħidu. Ikellmuk fuq kollox kif diġà li jiena ħaġa li nista' ngħid imma li l-istatistika kollha turi kemm pajjiżna u l-poplu Malti huwa poplu kuntent. Meta mistoqsi minn dan l-istazzjon, il-Ministru Michael Farrugia prova anki ibiddel ir-realtà tal-faqar f'pajjiżna. Minkejja kwalinkwe ċaqliq ta' prezzijiet illi hemm, ir-riżultati l-istatistika, ir-rapporti li joħorġu anke min-naħa tal-Eurobarometer min-naħa tal-Unjoni Ewropea juri b'mod ċar illi l-faqar naqas ġewwa pajjiż. Il-verità hi l-istatistika tal-NSO tindika b'mod ċar li persuna minn kull 5 tinsab f'riskju ta' faqar jew l-esklużjoni soċjali, filwaqt li statistika mill-Unjoni Ewropea dwar is-sena 2020 uriet li aktar minn 80,000 persuna f'pajjiżna ma jistgħux jaffordjaw spejjeż li ma jkunux pjanati, tant li l-Alleanza kontra l-faqar fl-aħħar jiem komplet titfa' dawl fuq l-isfida li jetaħabtu wiċċhom magħha anki dawk il-persuni li għandhom impjieg. Meta tara persuna li qiegħda biex ngħidu hekk tagħmel dak li hu mitlub minnha, taħdem 40 siegħa, jiġu niżgħalna anki bil-part-time ma' dawn l-40 siegħa u jibqgħu f'riskju tal-faqar. Din hija problema għax hemmhekk qed ninnutaw li s-sistema tal-pagi f'Malta l-ekonomija qiegħda titradihom. Meta saqsejna dal-boħra l-Ministru Michael Falzon jekk il-Kabinett u qed jieħu dawn is-sitwazzjonijiet bis-serjetà u għaders komdu ferm biex weġibna. Fil-Kabinett l-għoli tal-ħajja qed tkun diskussa? Naħseb tafu wkoll li żgur li dak li huma cabinet matters ma joħorġux. Stħarriġ mill-Misko fl-aħħar jiem indika li 86% tan-nies sostnew li fl-aħħar 3 snin il-ħajja qolitilhom u 1% biss qalu li l-ħajja raħset. Dan fil-waqt li meta ġew mistoqsija x'inhi l-problema ewlenija li tisibu ma' wiċċhom bħalissa, 26% qalu li l-għoli tal-ħajja qed tkun l-akbar sfida għalihom.